Għal-raba sena konsekuttiva l-Kunsill Lokali tas Siġġiewi se jorganizza Pjazza Miliet fi Pjazza San Nikola. Din l-attività ssir bis-sem ta' qdiet tas Siġġiewi li jorganizzaw stens tal-ikel, is-sem ta' żewġ banet Każin Banda San Nikola u Siġġiewi Festival Brass Band, sem ta' kantanti Maltin, kompetizzjoni għall-aħjar kostum ta' Santa Claus, breakfast with Santa tfal, sessjoni għal trabi u tfal taħt 3 snin u diversi inizjattivi oħra. Net News kellem ma' sindku ta' Siġġiewi Alessia Bsajla Zamit dwar l-atmosfera li toffri Pjazza San Nikola. L-attività unika, attività kulturali u artistika ta' magna żmien illi se tipproġetta ritratti u filmati antiki illi provdew xi wħud minnhom anke Siġġiewin stess. Din is-sena Pjazza Miliet se tinkludi attrazzjoni unika bil-parteċipazzjoni ta' Siġġiewi fil-proġett Magna Żmien li qed isir b'kollaborazzjoni mal-V18. Dwar dan tkellimna ma' Janel Borċ. Pjazza Miliet ħejjejna ħafna affarijiet. L-ewwel nett għandna l-performance teatrali ġewwa l-Kapsula Merrill kif ukoll mużika oriġinali li ħadd indaq waqt l-avveniment. Barra minn hekk għandna wkoll narrattiva viżwali li ħadd turi s-Siġġiewi kif kien il-passat mill-affarijiet li ġbarna minn nies tas-Siġġiewi jew nies li kienu żgħar is-Siġġiewi fil-modi. Ukoll wara ħanamlu bħal speċi ta' silent disco biex ovvjament inkomplu nżidu mal-atmosfera tal-miliet li ħajkun hawn. L-Arċipriet ta' Siġġiewi il-Kanonku Joseph Grech spjega li waqt festa miliet se jkunu miftuħa l-pubbliku l-bejt, il-kampnar tal-Knisja u għall-ewwel darba il-Kannirja. Għall-ewwel darba wkoll din is-sena ħadd tkun miftuħa il-Kannirja tal-Knisja. Żgur li ftit nies li daħlu fil-Kannirja dal-aħħar ranġajnija wkoll naddafna u restawrajna din il-Kannirja. Don Nikola Kwelina li jmexxi l-Għaqda Kulturali Siġġiewi tkellem dwar mawra b'xarabank tradizzjonali li se ssir għall-ewwel darba waqt Pjazza Miliet. U għalhekk il-Kunsill Lokali flimkien mal-Għaqda Kulturali ħsibna illi nagħmlu din il-bastur mal-raħal tagħna biex nippinpointjaw narfu dawk il-postijiet illi isebħu lil-raħal tagħna. Bdejna nibdew mill-Knisja, l-Azzjoni Kattolika, l-Istatwa ta' San Pawl u tant affarijiet oħra. Il-ċimiteru ta' Tabrija kieku kelli nistaqsi li xi wħud minnkom dwar dawn l-affarijiet forsi jibqgħu siktin. U għalhekk l-iskop ta' din it-tur hija li fil-ftit ħin li jkollna aħna nispjegaw unġelu li n-nies japprezzaw aktar dawn l-affarijiet sbieħ illi aħna għandna. Ma jonqosx ukoll is-sem tal-Kunsill Lokali tat-Tfal u l-karattru tan-Nanna Kola. Pjazza Miliet issir il-ħamis 13 ta' Diċembru bejn l-10 ta' filgħodu u 8 ta' filgħaxija b'risq id-Dar tal-Providenza.